Binja ċentrali fi Pjazza San Pawl fil-Ħamrun magħrufa wkoll bħala Misraħ Fradigu ser terġa' tibda tintuża bħala qassa distrettwali wara xogħlijiet estensivi ta' rinnovar bil-għan li tissaħħaħ il-preżenza tal-Pulizija fil-komunità u jtejbu l-faċilitajiet tal-pubbliku u għall-uffiċjali tal-Pulizija. Ix-xogħlijiet b'investiment ta' madwar 660,000 euro inkludew fost l-oħrajn it-twaqqieħ u rinnovar tas-soqfa, il-ftuħ ta' ħitan diviżorji, bibien u twieqi ġodda, kif ukoll sistemi ġodda ta' drenaġġ, ilma u elettriku. Ġew installati wkoll sistemi ta' ventilazzjoni u arja kkundizzjonata flimkien ma' madum, suffetti, aperturi, amara ġdida u saru wkoll xogħol fuq il-faċċata tal-assa. Din niftħu mill-ġdid l-assa tal-Pulizija fil-Ħamrun wara rinnovar estensiv. Għaliex konxi li b'ambjent aħjar fejn jaħdmu n-nistana ħajkunu nies iktar motivati, uffiċjali iktar kburin li jiffurmaw parti mill-korp u fl-aħħar minn-nett ħajkun servizz aħjar għall-poplu Malti Wawċi. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà qal li l-korp qed ikompli isaħħaħ il-ħidma tiegħu lejn mudell aktar preventiv b'enfasi fuq aktar prevenzjoni fil-komunità u l-prevenzjoni tar-reati. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri wara l-fema li dan il-proġett ikompli jsaħħaħ il-preżenza tal-Pulizija fil-lokalità tal-Ħamrun sabiex jingħata servizz aħjar lir-residenti u lill-komunità filwaqt li jkompli joffri lill-uffiċjali ambjent aktar professjonali u modern fuq il-post tax-xogħol. Il-Ministeru għall-Intern irrefera għal investimenti oħra li saru fl-aħħar snin fosthom rinnovar estensiv tal-ases tal-Gżira u Rabat, għassa ġdida fuq il-għajn u żewġ ħabs dedikati għal vjolenza domestika f'Santa Luċija u l-Imtarfa. Referaw wkoll għall-introduzzjoni tal-body cams, uniformi ġodda u titjib fil-flotta tal-vetturi u t-tagħmir operattiv.